In-negozji f'għawdex ukoll qed jieħdu daqqa kbira bil-coronavirus. Dan ġie kkonfermat mill-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu f'Għawdex kif ukoll mill-Kamra Awċija tan-Negozji f'kummenti lil dan l-istazzjon. Fir-reazzjonijiet li tawna iż-żewġ għaqdiet urew il-biża' li diversi negozji f'Għawdex ser ikollhom jagħlqu. Min-naħa tas-settur turistiku jidher li dan kien l-aktar settur f'Għawdex li ntlaħaq b'mod negattiv. Fil-fatt, diversi stabbilimenti mhumiex qed joperaw u fadal biss is-settur tal-akkomodazzjoni li fi ftit jiem oħra dan jafieqa f'jopera wkoll minħabba nuqqas ta' klijenti. Ser nkunu f'sitwazzjoni fejn is-settur turistiku m'għandux klijenti. Il-GTA spjegat kif dan iż-żmien huwa żmien inkwetanti speċjalment għal dawk fil-Gżira Awċija. Nixtiequ illi jkun hemm pakkett iktar attrajenti sabiex jiġu mejjuna l-investituri Awċin fis-settur tat-turiżmu miżuri illi jgħinu konkretament sabiex il-pis jiġi maqsum, ikun hemm burden sharing tal-pis ta' din is-sitwazzjoni. U spjega lil Net News kif waħda mill-problemi li għandu dan is-settur huwa kif jista' iżomm lil ħaddiema kollha li għandu meta l-ammont ta' xogħol bħalissa dejjem qed jonqos. Waħda mill-challenges li għandu s-settur bħalissa apparti li m'hawnx xogħol minħabba ċirkostanzi li kulħadd jaf x'inhuma hija kif ser iżomm il-workforce li għandu. U bħala assoċjazzjoni aħna wkoll għamilna tal-bit tagħna sabiex jitwaqqaf fond u jingħataw għajnuniet sabiex l-istabbilimenti turistiċi Awċin ikunu jistgħu jibbenefikaw minn dan il-fond sabiex iżommu l-ħaddiema li diġà għandhom għax once li jitilqu ħajkun ukoll diġà diffiċli biex terġa' ssib ħaddiema li jaħdmu f'dan ix-xogħol. Daniel Borġ fissem il-Kamra tan-Negozju f'Għawdex stqar illi wħud minn negozji f'Għawdex litteralment qed jikkunsidraw li jgħalqu. Ħafna minn negozji f'Għawdex huma żgħar ħafna, ġifieri l-impatt anke fuqhom ikun ikbar. Mistoqsi jekk humiex qed jistennew miżuri min-naħa tal-Gvern, Daniel Borġ wieġeb li l-intervent tal-Gvern għandu jkun wieħed dirett. Sempliċement li inti tiddilejja l-pagamenti ta' VAT jew hekk hemmhekk mhux se jgħin. Għalhekk aħna qed nistennew anke kif semmejna fl-statements li jkun hemm intervent iktar dirett f'dawk li huma pagi. F'Għawdex nofs il-prodott gross domestiku jiddependi direttament mit-turiżmu.